Il-kas ta' fondazzjoni Maugeri beda minn investigazzjoni ta' qrati f'Milan dwar korruzzjoni fil-fondazzjoni San Raffaele. Fondazzjoni illi kieku ma twaqfitx mill gvern laburista ta' 96 kienet t-spicċa tamel mel xol fuq l-isptar Mater Dei. Għal-kem il magistrati bdew jinvestigaw l-San Raffaele, spicċaw jiffukaw iktar fuq il-fondazzjoni Maugeri għal-ix fuqa edin joħorġu affarijiet iktar gravi fostom akkużi ta' ħasil ta' flus, mizapproprazzjoni ta' fondi publiċi u evazjoni ta' taxxa f'somom illi laħqu is 70 miljun euro. Mawgeri għanda ta' dirett ma' Malta permezz tal kumpaniji sussidjarji so taħħa Sib Laboratories Limited ibbażati bazati fħattart. Sib Laboratories Limited i appropjata ta' Sib Limited li segretarju taħħa M. David Gonzi iben il-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Fil-kasta Malta hemm ma 12 il miljun euro li ħadd ma x'sar minnhom u għalfejn intużaw. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Partit Laburista permezz tal kellem Evoris Bartolo spjega dawn id-dettalji u għal li fl-Italja għadu maddajin aktar interrogazzjonijiet mill-Maġistrati. Għal li din l-istruttura ta' ħasil ta' flus kienet qed titħaddem fuq żewġ prinċipi. L-ewel billi jintużaw istituzzjonijiet seri bħal Università ta' Malta, il-Mater Dei u l molta Enterprise bħala kopertura biex min taħt mbaħt isiru l neċessari. U t tieni billi l-istruttura b-mot internazjonali n n-nis ribħafna tal-poter politiku biex dawn jiftħu l-bibin. Tidderu koll intużat teknika kif intużat fil-Italja tal-li kollok personi b-kontatti politiċi tajbin biex jiftħu l-bibin. Fil-Kasta Malta jem it tifel tal tal-Prim-Ministru imdaxħal pala segretarju ta' kumpanija minnum. Waħna għetnajdu li l awtoritajiet f'Malta Malta għalġiħ ta' Malta, għal reputazzjoni ta' Malta, għandhom jgħamlu l-investigazzjoni jitkolla ta' kif Malta intużat f'dan il-kas biex kem jistajkun ma nerġaw niġu użati b'dan il-mod. Dan jiejt Evaris Bartolo biex nitalmu minnu qasiet li saru, izda iktar importanti biex niproteġu il-reputazzjoni internazjonali ta' pajizna f'qasam tant essenzjali pas servizzi finanzjari. Il-kellim laburista tem li dan kollu għet jisiru koll fl-sfond ta' rapport ta' Konsil tal-Europa maħruċ il ġemali li il-li juri kif għal kemmal Malta għanda tajbin kontra l-ħasil ta' flus l-infurzar taħħom mill-istituzzjonijiet responsabli u għadajjef.